Mhux faċli niġbru fi ftit kliem il-ħajja tad-Dominikan Spanjol San Vincenz Ferrer u dedika ħajtu għal predikazzjoni waqt il-vjaġġi tiegħu f'bosta pajjiżi tal-Ewropa tal-Lvant. Magħruf għal kelma perswassiva tiegħu, imfittex għal pariri minn bosta mexxejja u papijiet, u rnexxielu jisaħħaħ id-doni naturali tiegħu bil-qawwa sopranaturali ta' Alla, frott it-talb, il-penitenza u l-umiltà. Imwieled fit-23 ta' Jannar 1350 familja nobli ta' ħajja eżemplari u sa minn xkunitu huwa tħarreġ fil-virtujiet tal-karità u tal-penitenza. Ta' 8 snin beda l-istudji klassiċi, ta' 12 sena l-istudji tal-filosofija u ta' 14 sena beda l-istudji tat-teoloġija. Ta' 18 sena ingħaqad mal-ordni tal-predikaturi. Fuq l-eżempju ta' San Dominku huwa dedika l-ħin tiegħu għat-talb u l-penitenza flimkien mal-istudji tal-iskrittura u l-missirijiet tal-Knisja. Għal 3 snin sħaħ u kien jaqra biss il-Bibja tant li jtallimha bl-amment. San Vincenz kien jgħix fi żmien ta' taqlib kbir. Min-naħa kien hemm il-laxkezza morali, effett tal-pesta l-kbira, u għalhekk Vincenz ippriedka bla qiegħda kontra l-ħażen ta' żmienu. Min-naħa l-oħra kien hemm l-iskandlu tal-papat fejn kien hemm 2 u iktar tard 3 papijiet issostnu li kienu huma l-awtorità leġittima. Kien żmien ta' konfużjoni kbira fejn kien diffiċli tgħid x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Għalhekk il-fatt li San Vincenz kien jagħti s-sapport tiegħu lil persuna żbaljata ma jnaqqas xejn mill-qdusija tiegħu. Minkejja dan hu ħadem kemm felaħ biex jikkonvinċi l-ħabib personali tiegħu Benedittu 13 biex itemm il-konfużjoni li kienet teżisti u jġib l-għaqda mill-ġdid fil-Knisja. Meta Benedittu 13 irrifjuta li jirriżenja, tilef ħafna mis-sapport li kellu, inkluż dak ta' Vincenz. Vincenz tant ħada bi kbira li għadda minn marda serja. Kien f'dan iż-żmien li derlu Kristu flimkien ma' San Dominku u San Franġisk t'Assisi. Wara li ġie mitlub biex ixandar il-penitenza f'kull post u f'kull żmien, huwa ġie mfejjaq b'mod mirakolus. Wara din id-dera, huwa ngħata kompletament għall predikazzjoni, imsieħba ma' bosta mirakli ta' kull xorta. Il-predikazzjoni tiegħu kienet akkumpanjata minn ħajja ta' talb u sagrifiċċju. Bħal Ġwanni l-Battista li wkoll kien imsejjaħ Anġlu u kien isejjaħ lilu nnifsu l-Anġlu tal-Apokalissi. It-temi tal-predikazzjoni tiegħu kienu l-indiema, l-aħħar ġudizzju u l-eternità. Il-kelma tiegħu kienet tiġbed lejh folol kbar ta' nies, tant li ħafna drabi l-priedki tiegħu kien ikollhom isiru fil-beraħ. Barra minn bosta mirakli ta' fejqan u qawmin mill-mewt li kienu jsieħbu l-kelma tiegħu, jingħad ukoll li San Vincenz kellu d-don tal-ilsna, hekk li kulħadd kien jista' jifhem il-predikazzjoni tiegħu. L-aħħar snin tiegħu Vincenz għaddihom fi Franza fejn ħalla din id-dinja nhar l-4 tal-ġimgħa mqazza fil-5 ta' April 1419.